Il-kumpanija ta' kostruzzjoni Torka Taċċa fetħet proċeduri legali f'pajjiżha u talbet tal protezzjoni legali sakemm tqum fuq saqajja u tħallas id-dejn. Aktar minn 24 kumpanija Maltija resqu proċeduri legali kontra l-kumpanija tal-kostruzzjoni Torka Taċċa. Il-kumpanija li hija bbażata fil-kapitali Torka, Ankara, għandha tagħti madwar 7 miljun euro lil numru ta' kumpaniji Maltin għal servizzi relatati mal-kostruzzjoni fost oħrajn. Taċċa marret quddiem il-qorti kummerċjali f'Istanbul u sostniet li filwaqt li mhix falluta trid ftit żmien biex tħallas id-dejn. Bħalissa hemm amministraturi fil-kumpanija li kull ġimagħtejn qed jgħaddu rapport lil qorti dwar is-sitwazzjoni fil-kumpanija. Skont il-liġi Torka l-fatt li Taċċa fetħet proċeduri legali issa jingħalqu l-bibien għal kumpaniji oħra biex jieħdu azzjoni legali kontra Taċċa. Fil-qorti hemm numru ta' każijiet ippreżentati kontra l-kumpanija Taċċa fejn saħansitra kreditur permezz tal-għad dwar il-kumpaniji ressaq talba xogħliment tal-kumpanija Torka kif ukoll iż-żamma tal-assi tagħha f'Malta. Sa dan it-tant il-Qorti Maltija laqet it-talbiet oħra għal ordnijiet ta' sekwestru ta' Taċċa. Il-biċċa l-kbira tal-kredituri Maltin ippreżentaw ukoll każijiet individwali fil-qorti u dan wara li Taċċa injorat il-proċeduri preżentati minn numru ta' kumpaniji Maltin bilan li jirkupraw il-flus dovuti lilhom. L-ammont ta' flus dovuti jvarjaw minn ftit mijiet ta' euro sa' eluf kbar u saħansitra ma' kumpanija waħda Taċċa tellet kont li jaqbes iż-2 miljun euro. Il-kumpanija Torka qed taffaċċja wkoll problemi finanzjarji mal-ħaddiema tagħha li nġabu f'Malta biex jaħdmu fuq numru ta' proġetti ta' kostruzzjoni. Il-ħaddiema kienu mwiegħda kundizzjoni ta' xogħol tajba madana kollu fil-bidu ta' din is-sena. L-istess ħaddiema bdew jilmentaw li mhux qed jirċievu l-paga, tant li spiċċaw lanqas kellhom biex jixtru l-affarijiet bażiċi bħall-ikel.